Mal-400 ruħi dedikaw l-għodwa tal-ħadd fil-għodu għal ġest nobli fit-tielet attività ta' nhar ta' ħadd tal-Pink October, il-maratona Run to the Rhythm minn Bay Street sa' Manuel Island. Ħafna minn dawn kienu persuni li b'xi mod ħajjithom intlaqtet mill-marda tal-kanċer, min telef xi familjari, min fiq mill-marda u min għaddej bil-battalja bħalissa. Minkejja dan f'Bay Street sibna atmosfera ta' għena u mużika moderna fil-ħin il-parteċipanti kienu għaddejja bil-preparamenti ta' qabel il-ġirja. Fisem il-Fondazzjoni Marigold, Michel Muscat kella klim ta' kuraġġ għal dawn il-parteċipanti li minflok stranħu wara ġimgħa xogħol ingħaqdu biex iqajmu iktar kuxjenza dwar din il-marda. Però kemm jista' jkun awareness anke llum il-ġurnata l-tfal. Jiena din is-sena qbadna kampanja anke ġewwa l-iskejjel fejn l-tfal speċjalment ukoll il-bniet meta jibdew jikbru ukoll nagħmluhom kif jiċċekkjaw lilhom infushom. Hija xi ħaġa li faċli tagħmilha, però li ħafna drabi nisa tal-età tiegħi eżempju jsibuha diffiċli ħafna xibżaw la jsibu xi ħaġa, ma il-biża stess ma rridux inħalluha li telibna u li allura aħna ma niċċekkjawx lil nfusna. Ftit iktar minn sija wara għajjena u bitbissi mal-parteċipanti waslu lura Bay Street. Kienet għodwa fejn inqasmu esperjenzi ta' diqa u fejn twildu ħbiberiji ġodda. Iżda fuq kollox għodwa fejn lajta l-arfin dwar il-kanċer matul is-sena kollha kienet kbira.